Ġurnata qabel l-40 sena ta' Malta Repubblika, il-Partit Laburista fakkar il-memorja tal-perit Domingos Mintoff. Dan permezz ta' ċelebrazzjoni li saret fi Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla. Ċelebrazzjoni fejn fiha nkixef il-monument ta' Mintoff li huwa xogħol l-iskultur Noel Gallia Bazin. Min din ir-realtà sempliċi fin-naħa t'isfel ta' Malta ħareġ bniedem speċjali. Hekk iddiskrivit lil Domingos Mintoff Claire Xwirebgat, l-awtriċi tal-ktieb L-Elf Lewn ta' Mintoff, illi fetħet din iċ-ċerimonja. Il-pjazza kienet imdawra bi screens kbar illi jurew il-ħajja ta' Mintoff. Intwera wkoll dokumentarju qasir li fih ħadu sem numru ta' personaġġi Maltin li deskrivew lil Mintoff fi ftit kliem. Personaġġi bħal Deputat Prim Ministru Louis Grech, l-ex-President Edi Fenekadami, it-tifla ta' Mintoff Jana Bland Mintoff u ħoħ Dionisio Mintoff, illi jala id-dokumentarju billi qal kif sa ftit minuti qabel miet huwa kien ħdejh u qallu li se jmut kuntent għaliex ħalla lil Malta aħjar milli kienet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif Mintoff beda l-karriera politika tiegħu minn din l-istess pjazza. Karriera li bdija fl-età ta' 19-il sena, meta dak iż-żmien lanqas biss kellu vot. Muscat qal ukoll li Domingos Mintoff kien il-mutur li biddel il-Partit Laburista u trasformah għal moviment li huwa mdawwar b'nies li jaħdmu biex jagħmlu differenza għal pajjiż. Domingos Mintoff kien it-tip ta' politikant illi kien lest li jitlef l-elezzjonijiet sabiex jirbaħ il-viżjonijiet. Viżjonijiet li waslu biex Malta tkun dik li hi illum. Meta Muscat għamel riflessjoni dwar jekk monumentux biżejjed biex ifakkar il-memorja ta' Mintoff, huwa qal li lil Mintoff narawh kuljum u kullimkien. Dan għaliex grazzi għalih għandna il-paga minima, il-bonuses, il-leave tal-maternità, is-servizz ta' saħħa b'xejn, il-children's allowances u ħafna affarijiet oħra. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela qal illi Mintoff ma kienx kontra Paolo Boffa, anzi kien min għandu stess illi wiret is-sens ta' politika soċjali. Mintoff kien biss kontra l-imperjaliżmu Ingliż u mhux kontra l-Ingliżi. Abela fakkar ukoll kif Mintoff qatt ma kien kontra l-Knisja, iżda kien jemmen li l-Knisja u l-Istat huma żewġ affarijiet differenti u m'għandhomx jitħaltu flimkien. Intant Mintoff kien jemmen illi li modi mhux qiegħed hemm biex jorbotna miegħu, iżda biex iwassalna għal futur.